Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Sister Teresa, nsellimlek u nilqek għall-programm tagħna. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Din it-talba bil-qalb flimkien eżis semmija. O Alla tiegħi, irrid inqiegħed it-tama tiegħi fik biss la darba inti tista' kollox ħajjoġbok nisself ruħi din il-virtù li nixtieq. U sabiex nikseb din il-grazzja mill-ħniena bla qis tiegħek, irrid intenni ta' sikwiet u Ġesu ta' qalb ħelwa wumli għamel lil qalbi bħal dik tiegħek. Kemm sabiħa din it-talba. Inkomplu eżis semmija naqraw il-ktieb prezzjuż Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Qed nisimgħu l-aħħar ħsibijiet qaddisa li tenniet 6 xhur qabel ma mietet. Ekku propju l-aħħar ħsieb li smajna id-darba l-oħra kien meta Pauline qaltilha oħt. Illum kellek ħafna dbatija hux weġbieta Terezi. Iva, imma jiena nħobba dbatija. Pauline qaltilha għaliex weġbieta għax jien oħt inħobb dak kollu li jagħtini Alla. Tal-imprezzjuż eżis semmija. Ejjew nissuktaw u naraw x'għandha xi tgħidilna illum din il-qaddisa. Qegħdin fil-15 ta' Awwissu u Pauline tgħidilna oħt jissukta dbati ħafna biex tieħu n-nifs u din id-dbatija bdiet tiżdied jum wara l-ieħor u qalet ma nafx x'se jsir minni. Staqsejta. Dak li jsir minnek jista' jħawdek b'tonu tbissima li ma jistgħux jitfissru weġbitni jew le. Imbagħad qalet waqt il-ħin ta' skiet, dan kien il-ħin ta' skiet ta' wara nofsinhar, meta s-sorjiet stgħu jistrieħu ftit fil-kwiet. Qalet dak il-ħin ħlomt li jien kont qiegħda tgħidli oħt, żgur li tgħejja ħafna meta tiġi ħdejk il-komunità bis-sorjiet kollha jħarsu lejk u tħossok li għandek tgħidilhom xi ftit kliem u jien weġibtek fil-ħolm. Iva, iżda meta nkun hemm fis-sema għad nistrieħ minn dan kollu. Kienet toħlom ħolm sabiħed il-qaddisa. Komplet. Il-bieraħ fil-għaxija kont qiegħda nitlob lill-Verġni Mbirka sabiex twaqqaf is-sola ħalli oħti Sor Ċelin, Sor Ġenoveffa bħala sister kien jisimha din oħta Ċelin, li kienet torqod f'kamra żgħira ma' ġenb l-infermerija x'kienet l-infermiera ta' oħta żgħira Terezi. Għalit biex din tkun tista' torqod ftit, imma malajr is-suktajt ngħidilha lil Marija jekk ma tagħmilx dan inħobbok saħansitra aktar Madonna. Tgħidilna Pauline, il-qnipel il-ġodda bdew idoqqu għall-għasar. Ftaħtilha l-bieb sabiex tkun tista' tismagħhom wettilha. Isma' l-qniepel qegħdin idoqqu wara li semgħathom għal ftit qalt li qatt mhumiex sbieħ ħafna. Waqt li komplet Alla jagħtini l-kuraġġ skont ma jkunu dbatijiet tiegħi. Bħalissa inħoss li ma nistax insofri aktar minn dak li qiegħda nsofri, iżda ma nibżax la darba jekk jiżdiduli id-dbatijiet u dan li mgħallem iżidli l-kuraġġ fl-istess ħin. Qed naraw eżis semmija il-kuraġġ u t-tama kbira li kellha fil-mulej. L-għada qalet, nistaġeb kif Alla qiegħed iżomm lura hekk fit-tul qabel ma joħodni. U mbagħad hemm min jgħid li hu jridna nemmen li ma hemmx sema. U l-qaddisin kollha li jiena nħobb daqshekk qalet fejn jinsabhom qegħdin dawn.
mhux qiegħda nagħmilha ta' birruħi, huwa tassew minnu li ma jiena qiegħda nara ebda ħaġa. Iżda jeħtieġ li nanni bil-qawwa fil-qiegħ ta' qalbi illi wara l-mewt iva il-ħajja hija immortali ma tispiċċa qatt. Kieku dan ma kienx hekk kollox imur ħażin. Mbagħad wara l-matutin tgħid Pauline kienet mifnija hekk li meta konna sejrin inqedula li mħadet f'posthom qaltilna. Issa għamlu bija dak li tridu. Kienet wisq batuta żissemmija, wisq batuta dil-qaddisa tagħna. Qegħdin fis-16 ta' Awwissu u din il-qaddisa bil-kemm setet titkellem minħabba li kienet dgħajfa wisq u bla nifs. Bil-mod il-mod qalt li tgħid Pauline lanqas miegħek ma nista' nitkellem hawnhekk qed taqta' l-kliem bla nifs. O kieku u reġgħet waqfet. Ikunu jafu reġgħet waqfet. Kieku ma kontx inħobb lil Alla iva imma kienet batuta wisq. Taqta' l-kliem. Iktar tard qalet lill-oħta Pauline. Ara dejjem twissi kif tkun maxxa mhux ħażin. Qaltilha Pauline, fil-parlatorju m'għandekx titkellem fuq kull ħaġa li toġbok ngħidu aħna fuq il-moda ta'. Baċed reġgħet daret lew qaltilha. Mhux se jkollok aktar lil xi teris ċkejkna tiġi tfittxek? Waqt li qalet dan il-kliem dbismet u waqt li ħarset lejn l-istatwa tal-Verġni Mbierka u s-Santa ta' Theo van Venart u rietom b'subajja waħda waħda u qalet l-anġli ma jistgħux jibgħatu mela mhumiex ix-xurtjati daqsi kemm kienu jibqgħu mistaġba li kieku setgħu jisofru u jħossu dak li nqiegħda nħoss jiena iva żgur li kienu jibqgħu mimlija staġib għax hekk ninsab jien ukoll. Din il-qaddisa żissemmija iva bdiet tistaġeb kif qed tkun kapaċi dejjem bil-għajnuna talla issofri dik id-batija tremenda li għaddejja minnha. U tajt Pauline il-qudiem fil-ħin tal-matutin qamet f'daqqa waħda u waqt li ħarset lejha bitbissima ħelwa qaltli madri ħelwa ċkejkna tiegħi Pauline. Hekk kienet spiss teris toħroġ dawn l-espressjonijiet biex tferraħa lill-oħta. U qegħdin fi 17 ta' Awwissu żissemmija. Fil-ħin ta' tqarbin qalt li tajt Pauline inħoss tassew li Alla jrid nimbagħti ir-rimedji li jmisshom qegħdin jagħmluli xi ftit tal-ġid u li jaħju daqsxejn lil xi pazjenti oħra li qegħdin jagħmluli ħsara. Lanqas rimedji din jew xi treatment biex jissollevawha ftit ordnati mit-tabib ma xtaqet, ridet li jingħataw lil ħaddieħor. F'mument ieħor tgħid Pauline konna għadna kif erfajnija ftit mis-sodda u waħda mis-sorjiet ħabtet magħha waqt li kienet qiegħda tagħmlilha s-sodda. Fl-istess ħin kienet qiegħda ssofri ħafna b'xi rimedji li kellna nagħmluha. Talbet biċċa għażel, konna bejħaltejn natujilix jew le għax ma konniex nafu x'kienet se tagħmel biha. Bil-mod u bil-ħlewwa qaltilna għandkom temnuni ħuti jiena nitlobkom xi ħaġa għax jiena tifla ċkejkna imma brava. Ridet tfisser li kienet titlob biss dak li kien meħtieġ. Imbagħad meta kienet mill-ġdid minduda fis-sodda tagħha billi ħassitha bla saħħa ta' xejn qaltilna jiena tifla ċkejkna marida ħafna iva eżis ħuti inħossni marida ħafna.
Edin fis-16 ta' Wissu din il-qaddisa bil-kemm setet titkellem minħabba li kienet dajfa u jisqu bla nifs. Kif ġaħadna kienet dejjem tħossa bla nifs semmija. Is-sukta tbati biex tieħu n-nifs reġgħet. U din it-tbatija bdiet iżżid jum wara l-ieħor u qalet ma nafx se jsir minni, staqsejta. Dak li jsir minnek jista' jħawdek? B'ton u tbissima li ma jistgħux jitfissru weġbitni le. Imbagħad qalet. Waqt il-ħin ta' skiet, dan kien ħin ta' skiet ta' wara nofsinhar meta s-soljiet setgħu jistrieħu fil-kwiet, qalet ħlomt li kont qiegħda tgħidli żgur li tejja ħafna meta tiġi ħdejk il-komunità, għax il-komunità kienet issemmija kull darba tmur biex taraw vera lil din il-qaddisa kienet iż-żgħira tal-komunità kienu jmorru jżoruha biex jisimgħu xi kelma tajba minn għandha wkoll. Pauline tajdinna għettila. Se nitlob il-Verġni Mbirka ta' biex tgħinek ma tibqax daqshekk bla nifs qalt li le. Jeħtieġ li nħalluhom jagħmlu huma lil dawk li hemm fuq. U Pauline tkompli. Fil-ħin tal-matutin waqt li bdiet tħares lejn is-santa ta' Theo van Venart qalet ma nafx x'inhu jiġrili, ma nistax inħares lejh bla ma naqbad nibki. Imbagħad wara l-matutin kienet qiegħda tbagħat jinqas biex tieħu n-nifs. Waqt li urita lili din kien hemm moħħta ċelin fil-kamra tagħha. U Terezin tajt din oħti Pauline talbet lil Marija ta' biex ma nibqax nisol u waqaf li sulluzzu dan il-klim qalitu bħala ċajta. U b'mod hekk ħelu li biħredet tfisser li kienet għadha qiegħda tisol hekk bil-qawwi illi kienet qisha qiegħda tifka. U fit-18 ta' Wissu dil-qaddisa qalet qiegħda mbagħad ħafna, imma qiegħda mbagħad sewwa dan huwa li jgħod. U Pauline tniedet u qalet it-tarbija hija mifnija u tajt wara nofsinhar kont qiegħda bħal mistoħbija wara s-sodda sabiex nikteb xi ħaġa. Qalt li Teris, ejja fil-ġenb ħalli nkun nista' narak. Kif mort dejja qalt li, Mama Pauline, jeħtieġlek taqrali littra li inti rċevejt għalija. Bla dubju din kienet ittra mingħand is-saċerdot Bellier fid-data ta' 17 ta' Wissu tal-1897. U Teris qaltilha, oħt jiena ċaħħatta meta ma tlabtekx taqrajili fil-ħin tat-talb ħalli nħejji ruħi għat-qarbina tagħda u għax mhux permess li nagħmel dan. Issa kien il-ħin tar-rikreazzjoni tajt Pauline billi ntebħet li jien rġajt qbadt il-lapes sabiex nikteb dan li kienet għadha kif qaltli s-sukta tgħidli. Oħt, jista' jkun li qiegħda nitlef il-mertu la darba qedlek b'dan u inti qiegħda tiktbu, staqsejta, mela trid tikseb il-merti, weġbitni iva. Iżda mhux għalija ta' għal midinbien imsejkna, għal ħtiġijiet tal-Knisja kollha u fl-aħħar net sabiex inxerret il-ward fuq kulħadd, kemm il-ġusti u kemm il-midinbin. Iżjed tard, tgħid Pauline, kont qiegħda ngħidilha li kellha ħafna sabar, qalt li jien ma għandi ebda. Waqt ta' sabar, dan is-sabar mhux tiegħi, wieħed jista' dejjem jitqarraq u komplet. La darba jgħidu li l-erbieħ kollha jkollhom it-tentazzjonijiet mid-demonju fil-waqt tal-mewt,
Jiena wkoll ikolli ngħaddi minn din it-triq imma forsi le, tajt Teris, għax inxkejkna wisq. Ma dawk li huma żgħar ħafna ma jista' jagħmel xejn dan id-demonju, qalet. Kont qiegħda ngħidilha tgħid Pauline tassew li tkun xi ħaġa kbira li kieku kellek terġa' tieħu saħħtek oħt, qaltli. Jekk dan ikun ir-rida ta' Alla, inkun ferħana ħafna li nagħmel dan is-sagrifiċċju. Iżda niżgurak din ma tkunx ħaġa żgħira, għax li waqt tasal sa hawn u mbagħad terġa' lura. Qed tismani qaltilha, jiġifieri qed tgħidin il-qaddisa wasalt biex immut agonija u nerġa' nfiq verament mhix ħaġa ħafifa u komplet. Fil-qagħda dgħajfa li ninsab fiha oħt lanqas naf x'jista' jiġri. Li kieku kelli nara xi brimba kbira fuq is-sodda. Jista' jiġri dan qalet tajjeb. Xorta waħda rrid li nilqa' din il-biża' għax inħobb lil Alla. Nilqa' l-biża' għall mħabba Alla. Imma ara titlobx lil Verġni Mbirka ta' qalet lil Pauline biex ma tħallix li dan jiġri, kienet ferm tibża mill-brimbe din il-qaddisa. Tibża minnu, jien ukoll nibża ferm minnu. U qegħdin fis-17 ta' Wissu eżis semmija u Pauline b'vuċi mnikta tgħidilna żgur li ma ħassitha f'sikkita xejn qabel it-qarbina meta semet l-istorjiet jgħidu is-salm tal-Miżerere, dal-Miżerere jgħid ikollok ħniena minni u Alla fit-tjobitek fil-kobor tal-ħniena tiegħek fertijieti għalet kienu qed jgħiduh bleqen baxx ħafna. Wara, waqt li xerrit ħafna dmuħ qaltli forsi qiegħda nitlef moħħi, kieku jafu kemm hija kbira id-djufija li qiegħda nġarrab. Fil-lejl li għadda oħt ma flaħċ aktar, tlabt il-Verġni Mbirka tżomm li rasi f'idejha ħalli nkun nista' nsofri id-batijiet li kelli. Imbagħad bleħen miksur qalet lill-oħta Pauline, ibqa' miegħi madre tiegħi Pauline, hija għajnuna kbira li jkolli lilek ħdejja. Xtaqitha u veru, kienet fl-armumenti bħalissa Terezi. L-għada fil-kamra tagħha daħlet oħta Ċelin. U din nawlitilha l-kurċifiss. Teris bisitu fuq wiċċu bl-akbar ħlewwa. U f'dak il-waqt deret sabiħa daqs janġlu. Dan il-kurċifiss kellu rasu mniżla waqt li ħarset lejn rasu qaltilna miet. Jien aktar joġobni meta juruh diġà mejjed għax ngħid li jekk mhux qiegħed isofri aktar. U f'ħin minnhom din Terezin bdiet titlobna nagħmluha xi rimedji, xi messaġġi li kienu jġibula wġieħ kbir. Dana kollu dawn kienu ordnuhom lat-tabib. U l-Madre Superjura riedet li nagħmluhomla. Oħta Ċelin qaltilha b'mod li kienet qisha tkellem xi tifla żgħira. Min ried dan mingħand Bobone? Sa dan kien laqam ta' għoża li l-qaddisa Terezin tat lill-oħta Ċelin meta kienet infermiera tagħha. U Teris qaltilha jien tlabthom oħt. U f'mument minnhom din Terezin għaddiet ida minn fuq il-ħaddejn ta' Teofan Venard. Din kienet is-santa tiegħu kienet qiegħda mdendla mal-purtira tas-sodda b'mod li Terezin setet tilħaqha. Staqsejta, oħt, għaliex qiegħda tgħaddi idek minn fuqu b'dak il-mod? Weġbitni għax ma nistax nilħqu biex imbusu.
l-qaddisa kienet tħobb tgħallem kontinwament u li Sor Marija tal-Ewkaristija din kienet il-kuġina tal-qaddisa kienet ukoll novizza tagħha u Sor Teres ħasset il-ħtieġa li tikkoreġiha qaltilha m'għandekx toqgħod imġenba fuq is-siġġu mhux skont il-liġijiet u lill-oħta Ċelin li waqt li kienet qiegħda tagħmlilha s-sodda ma deritx tagħti wisq każ tas-santi li kellha mnendin mal-purdira tas-sodda qaltilha oqgħod attenta xejn Teofan oħta hi. U Pauline tgħidilna meta aħna tlieta konna nkunu ħdejha, konna nitkellmu flimkien fl-istess ħin dan kien iħallija jiena għax konna nistaqsuha ħafna mistoqsijiet f'daqqa. Staqsejta fuq xiex tridna nkellmuk illum weġbitni Pauline. Sabiex nagħmlu xi ħaġa tajba jeħtieġ li ma ngħidu xejn għax biex nistqarru l-verità ma hemm xejn xi ngħidu. Irġgħid staqsejta kollox ingħatu x'hekk. Waqt li mejlet rasa bil-ħlewwa qaltli iva kollox ingħad. Tgħid qaltilha Pauline ukoll jekk l-aktar ħwejjeġ bla ħtieġa, inti dejjem tfakkarni f'personaġġ mimli grazzja li dejjem jgħanni l-għanijiet tiegħu f'melodiji ġodda. Teres mbagħad għamlet ta' birruħa qiegħda tixrob boqqa biex iġġielni tgħid Pauline nifhem li kienet qiegħda tixrob kliemi. Il-qaddisa mbagħad qalet qiegħda nsofri għal waqt wieħed biss huwa minħabba li aħna noqogħdu naħsbu fl-imodu fil-ġejjieni illi nitilfu l-kuraġġ kollu u naqgħu fin-nuqqas ta' kull tama. Inbagħtu nagħtu każ ta' tbatija ta' dik il-ġurnata mhux xagħti li tiġi qed tgħidilna. fl-20 ta' Wissu u Pauline qalet lill-oħta Ċelin Teres isa xi tifla żgħira, intaf li qiegħda tieħu ħsieb ta' tarbija li waslet biex tmut u għandek qiegħed xi ħaġa tajba f'dik it-tazza waqt li wriet at-tazza li kienet tixrob minnha Teres għax din it-tarbija għandha toma tassew qarsa f'ħalqa. Meta ngħidu t-tarbija u eżissi ma nkunu qegħdin nispjegaw li hija din Teres għax peress li kienet iż-żgħira fost dawn l-aħwa bniet ikbar minnha kienu jsejħulha hekk. Pauline tgħid din oħta talbitna li nbusuha ftit biss għax in-nifsana kien idejjaqa minħabba li kienet dgħajfa għall-aħħar. Staqsejta, nistgħu nżellu ftit bik bidejna weġbitni iva għax li dejn ma jeħdux nifs kienet tipprova tiċċajta wkoll. Iżjed tard Pauline tgħid konna qegħdin ngħidula fuq kemm kienet qiegħda tħabbat lill-infermieri waħda soru marida ħafna u l-infermieri li kienu jduru biha kienu jgħidu kemm kienet fitta iżda Tereżin kienet iżżomm filgħoli lil din is-soru u qaltilhom kemm nixtieq li kont infermiera mhux b'xi ġibda naturali tiegħi iżda bis-saħħa tal-grazzja u jidilli lil din uħti soru kont nagħmilha tassew ferħana. Iva, żgur li kont inħossni miġbuda għal dan kollu u kont inqiegħed imħabba kbira f'dan ix-xogħol għax kont naħseb fil-kliem il-mulej li jgħid kont marit u ġejtu żuruni. Fil-Karmelu mhux tas-sikkwiet li nsibu okkażjonijiet sabiħa bħal din. Battejt Pauline barja ta' għena u daqsxejn brikkuna fl-istess ħin qaltli dalwaqt inkun fit kexkix tal-biża tal-qabar u intu kol badreċ kejkna tiegħi Pauline il-qudiem għad tkun hemm u meta narak li tkun wasal ħdejja għadmi jaqbes bil-ferħ tajt biċċa minn Salm din Salm 51 għamel li nisma' l-ferħu lena biex għadmi li inti sħaqt jitenna. U f'daqqa waħda Teres qalet
Ma nistax nixorbu dan, ma nistax. Għax din il-qaddisa zis-semija lanqas bis-sedet tara aktar qudiema il-ħalib li qatt ma ġoba u li ma kienx tista' ġerħu. Ettila tgħid li tixroba din it-tazza sabiex issalvali ħajti u weġbita u iva. Ara, lanqas kont neħoda għall-imħabba ta' Alla, imma għalik iva u xorbita f'nifs wieħed. U qabel nieqaf hekk nixtieq nissuġġerixxi lilek li kont qiegħda tisma' biex issib xi mument u toqgħod taħseb ftit fuq dan il-kliem u tal-im prezzjuż li qed tissuġġerilna din il-qaddisa. Nippruvaw is-semmija bħala inħobbu nadru iżjed, ma nibżawx imbagħtu kif għamel tant għalina li Mallem tagħna Ġesu biex isalva lili u lilek. Nixtieq illum nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi tal-mulej miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night. Near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share.